Waqt seduta parlamentari l-Oppożizzjoni Nazzjonalista mmexxija minn Bernard Grech komplet turi l-arroganza tagħha u ma rridx tħalli lid-deputat Prim Ministru u Ministru għas-Saħħa Chris Fearn biex jagħti informazzjoni preċiża lill-ogħla istituzzjoni tal-pajjiż. Nixtieq bil-permess tal-Kamra. Bil-permess tal-Kamra u permess? Ħajdinna. Ħajspjega. Nixtieq illi waqt li kont qed nwieġeb il-mistoqsijiet parlamentari, kelli mistoqsija parlamentari li ma kienx bil-miktub, kienet supplementary u illi nixtieq illi nagħmel korrezzjoni tagħha. Seħħa, ħanisma' x'qed jgħid. Biex inkun korrett. Nikkorreġi jista' jkun li l-Kamra tajt informazzjoni li ma kienx korretta għax kienet informazzjoni li kelli dak il-ħin, iċċekkjajt u nixtieq illi issa nikkorreġi dak il-li qed nagħmilha b'responsabilità u b'rispett lill-Kamra. Jekk ikolli il-permess tal-Kamra nixtieq. Mela. Pronta qamet Paula Mifsud Bonnici bħala assistant whip tal-Oppożizzjoni li oġġezzjonatu ma rridx tħalli lid-Deputat Prim Ministru jinforma lill-Parlament bitwieġiba korretta marbuta ma' investiment fis-settur tas-saħħa. Dispjaċini, nimxu mal-proċedura, il-ħinijiet tal-mistoqsijiet spiċċaw u naħseb illi m'għandux jkun qed jagħti spjega issa waqt li għaddejja diġà abbozz ta' liġi oħra. Il-Deputat Prim Ministru Chris Fearn talab jikkjarifika li kien importanti jippreċiża tweġiba minn mistoqsija supplementari iżda Mifsud Bonnici baqgħet tinsisti li tajtle. Jiena nifhem li skont l-standing orders ma l-ewwel opportunità illi membru parlamentari jkollu illi jinduna li kun għadda x'informazzjoni li ma tkunx preċiża għandu jikkorreġiha. Naturalment dinha kienet mistoqsija li saret li mhux bi-preparazzjoni, allura weġibt kif ħassejt illi u għata ħan ikkorreġija. Ġifieri din hija naħseb skont l-standing orders m'iniex qed nitlob u da ħan jieħu ġiex minuti mill-ħin. Ġifieri iżjed ħadna ħin issa ngħidu iva jew le milli kieku kont nieħu ħin biex nispjega ruħi. Ħanisma' l-Onorevoli Paula Mifsud Bonnici. Kellek ċans tajdu waqt id-dibattitu li kellna bid-Deputat Prim Ministru ma kontx qed hawnhekk għaliex inti konti għad fuq xogħol. Hekk jogħġbok indirizza lis-sedja, Onorevoli Paula Mifsud Bonnici, din hija xi ħaġa li m'għandix taqsam mad-debate. Din hija xi ħaġa li ntqalet waqt il-mistoqsijiet parlamentari qed nistaqsina hawnx permess minn tal-Kamra iva jew le, jekk m'hawnx qbil. Il-Deputat Prim Ministru mbagħad ippreċiża tweġiba brabta mas-settur responsabbli minnu f'diskussjoni fil-Parlament li fih qed jibqa' magħruf l-aġir ostili tal-Oppożizzjoni tant il kompliet fuq dak li ilha tagħmel għal xhur sħaħ fosthom dak li għamlet din is-sena stess meta qamet mill-bankijiet tagħha u bdiet tisfida għal ġlied. Fir-ritratti li kienu ġew żvelati mill-Gazzetta Kulħadd saħansitra der il-kamp tal-Oppożizzjoni Bernard Grech li wkoll der jaġixxi b'mod konfrontattiv imdawwar b'oħrajn li jagħmlu bħalu.